Komitat kollu, il-kummissjonijiet, applaw senjur, il-kummissjonijiet kollha għal-festa kbira li qatt ma rajna bħala. Konna f'daqqa barixi, il-fiska għalikom u għalihom. Fellu la barixi! Grazzi għal Kevin u Antoni illum iġġabret is-somma wkoll ta' 3,250 euro. Infakkarkom fix-show uniku tal-lejla. Ħadd ma jagħmel bħalu għal ħadd ieħor spiċċat il-festa. Għalina il-lejla u għada toħroġ il-patruna tagħna. Fejn huma l-baristi? Grazzi mill-qalb, Febri, Justin, Sussu, il-team kollu u grazzi wkoll il-Gordon u l-istaff kollu ta' 83 Bar and Grill u l-sponsors kollha li nnexxielna nagħmlu festa kbira. Fejn huma l-baristi?